Brillanti Musicals kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. B'investiment ta' 620,000 euro ġiet inawgurata d-Dar Teresa f'Bormla li se tilqa' madwar 7 ommijiet li għandhom problemi ta' saħħa mentali u li permezz ta' professjonisti se jkunu mejjuna jiġu integrati lura fis-soċjetà. Din ġiet inawgurata mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes u l-Ministru għall-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli. Din il-binja se titmexxa mir-Richmond Foundation u hija attrezzata b'diversi kmamar ewlenin fosthom kċina, kmamar tas-sodda u kmamar tal-banju. Dar Teresa ħad tkun programm residenzjali għall-ommijiet u t-tfal tagħhom. Il-Richmond Foundation toffri servizzi fil-komunità għal nies li għandhom problemi ta' saħħa mentali u allura dan il-programm ħajkun qed joffri eżattament dak. Il-Ministru Rodrigue Galdes spjega li x-xogħlijiet maġġuri li saru internament saru b'investiment mill-Housing Department Fund, amministrat mill-Awtorità tad-Djar. Dar li kienet abbandonata ġewwa Bormla kellha bżonn riabilitazzjoni mhux biss illum qed tiġi trasformata f'dar apposta għall-ommijiet li għandhom diffikultà ta' saħħa mentali flimkien ma' wliedhom jingħataw it-terapija, jingħataw l-għajnuna wkoll meħtieġa permezz ukoll tal-NGO Richmond li qed taħdem flimkien mal-housing għal dan il-proġett. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli fissret kif ir-residenza se tiġi magħmra bl-ogħla standards permezz tal-iskema tal-volontarjat. F'dawn aħħar 10 snin kellna investiment ta' 15 miljun euro mal-għaqdiet volontarji biex huma jkunu jistgħu iwettqu proġetti ta' fejda fil-komunitajiet. Nemmnu li s-saħħa mentali għandha tkun fuq net tal-aġenda tagħna u allura huwa ta' pjaċir tagħna li naraw dan il-proġett mimli b'tant imħabba b'tant dinjità li se jħalli legat fil-komunità.